Fil-jiem li għaddew il-kunsilliera eletti fl-elezzjonijiet lokali tal-10 ta' Marzu ingħataw il-ġurament tal-ħatra. Min issa tibda ħidma kbira għal daw in-nies bilha li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Il-kelliem ewlieni laburista gvern lokali Stefan Bontempo qal li l-kunsilliera kollha eletti se jkunu qed ipoġġu fiċ-ċentru ta' ħidmietom l-interessi tal-komunità. Fi stqarrija ħeġġeġ il dawk eletti biex il-ħidma tagħhom issir f'kuntest ta' trasparenza u li fuq kollox jaqtaw il-burokrazija żejda li tista' tfixkel il-qadiet tar-responsabbiltajiet tagħhom. Bontempo qal li kull kunsillier elett fisem il-Partit Laburista għandu jassigura li jaħdem b'umiltà u b'onestà u jagħti l-impenn kollu tiegħu għal kull ħidma ta' fejda li tkun qed issir. Il-Partit Laburista jawgura li l-ħidma tal-kunsillieri kollha tkun fl-interess ta' kull komunità biex il-Maltin u l-Awċin kollha isibu titjib f'ħajjithom dan minkejja li qed iħabbtu wiċċhom ma' sfidi kontinwi fl-oqsma ekonomiċi, soċjali u kulturali.